inaqdu magħna u kunu parti mill-bidla li jixraqlu pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'post li għamel fuq Facebook. Adrian Delija beda billi awgura lil Roberta Metsola u lil David Casa l-elezzjoni tagħhom bħala membri parlamentari Ewropej u ringrazzja mill-qalb lil Francis Zamid-Dimek tal-ħidma bla qiegħda tiegħu. U qal li l-Partit Nazzjonalista qed jittama li Francis Zamid-Dimek jibqa' jagħtih il-kontribut imprezzabbli tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja wkoll lil kull kandidat li ta' ħinu u saħħtu f'din il-kampanja. Bdejna proċess sena u nofsilu biex ninfetħu, biex il-bibin tagħna jaċċettaw iktar nies, biex ma ninħalqux fejn nfusna u ninżlu għand in-nies. Għamilnieh, bdejnieh, mhix faċli triq u jrid isir tibdil u beda jsir, jekk hemm bżonn isir iktar isir. Però rridu naraw iktar nies illi jinaqdu magħna biex it-tibdil isir, ma tinbidilx billi inti ikollok ftit illi tkun qed tagħmel jsir aħjar, imma illi tilqa' qegħdejja ġodda, nies ġodda, dawk li jridu jikkontribwixxu, ħalli bekk dan il-proċess ikun jibqa' żejjed. Adrian Delija qal li minkejja li d-distakk kien ferm inqas minn dak li kien previst, żgur li r-riżultat ma kienx dak mixtieq. U qiegħed li s-sostenn li ngħata l-Partit Nazzjonalista f'dawn l-elezzjonijiet mhux se jittieħed for granted. Se nirrispondu għal dan ir-riżultat bil-bidla fil-mod kif jopera l-partit biex il-partit ikun aktar inklusiv għal dawk li diġà magħna u jiġbed aktar leh lil dawk li għal xi raġuni ma vvotawx lill-Partit Nazzjonalista, qal Adrian Delija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għalaq billi appella biex dawk kollha li jixtiequ jkunu parti minn din il-bidla jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista sabiex pajjiżna ikollu verament il-bidla li jeħtieġ u li tixraqlu.